Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżiż inġbarna hawnhekk għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika l-laqgħa tagħna ta' kull nhar ta' ħatma Ġesu. Ninsabu fil-31 ħatma tul is-sena. U l-liturġija tal-kelma tal-lum Ġesu hekk jagħmel kritika lilna b'mod partikolari is-saċerdoti għalkemm qed ikellem lill-komunità kollha imma jwissini iktar milli jagħmel kritika kif għandna nġibu ruħna, kif għandna nwasslu l-messaġġ tiegħu. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija ejjew narfu ħtijietna. Din l-Ewkaristija llum se nofruha b'suffraġġju għar-Ruħ Marija, Emanuel Aġus, Marija Apap u l-erweħ tal-familja Kassar. Għalhekk ejjew fi skiet ta' qalbna nagħmlu eżami tal-kuxjenza. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna ħtijietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ogħla tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bejn il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, minnek ġej li l-fidili tiegħek jagħtuk servizz xieraq u ta' ġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkejn inħaffu biex niksbu l-wedit tiegħek. Dan kollu nitolbulek permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Siedna li jwalla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-profeta Malakija. Jien sultan kbir jgħid il-mulej tal-eżerċiti u ismi ta' min jibża minnu fost il-ġnus. U issa għalikom assisin huwa dan il-kmandament. Jekk intom ma tisimgħux u jekk ma tfittxux minn qalbkom li sebħu lill-ismi jgħid il-mulej tal-eżerċiti, jien nibgħat fuqkom is-saħta u nisħet il-barkiet tagħkom. Intom twarrabtu mit-triq, ġaltu l-ħafna jitfixklu bit-talim tagħkom. Ħassartu l-patt ta' Levi, jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Għalhekk jien ukoll tlaqtkom għaż-żebblieħ u għat-tmaqdir tal-poplu kollu. Bħalma intom ma żammejtux triqati u ħaristu lejn l-uċċuħ fit-talim tagħkom. Mhux missier wieħed għandna l-kol kemm aħna, mhux Alla wieħed ħalaqna. Mela nimxu bil-qerq bejnietna u nonqsu mill-ġieħ lejn il-patt ta' missirijietna. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Salmi sponsorjali. Mulej ħares li ruħi fis-slim. Ngħidu flimkien, mulej ħares li ruħi fis-slim. Mulej ma tkabriċ qalbi, anqas ma ntrefa' għajnejja. Jien ma ġrejtx wara ħwejjeġ kbar,
jew wara ħwejjeġ ċola minni ngħidu flimkien mulej ħares li ruħi fis-sliem. Imma żammejt ruħi fis-skiet u l-mistrieħ bħal tarbija f'ħoġor omma, bħal tarbija miftuma. Hekk ruħi ġewwa fija ngħidu flimkien mulej ħares li ruħi fis-sliem. Ittama Iżrael fil-mulej min issa u għal dejjem ngħidu flimkien mulej ħares li ruħi fis-sliem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostolu lit-Tessalonkin, Ħuti. Aħna ġibna ruħna magħkom bil-ħlewwa, bħalma qom tħaddan lill-ulieda. Aħna ożżejnikom hekk li ridna naqsmu magħkom mhux biss l-Evanġelju ta' Alla, imma wkoll ħajjitna stess daqskemm ħabbejniekom. Intom Ħuti, tiftakru fit-taħbit u d-tbatija kbira tagħna. Sakemm konna qegħdin inxandrulkom l-Evanġelju ta' Alla, aħna ħdimna bil-lejl u bin-nar biex lil ħadd minnkom ma nabbu. Aħna niżżoħħar bla qiegħda lil Alla talli il-kelma ta' Alla li intom smajtu minn għandna ilqajtuha mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Dik il-kelma li qiegħda taħdem fikom li jemmintu. Il-kelma tal-mulej. Il-missier ta'kom wieħed hu, dak li hu fis-smawiet, il-mexxej ta'kom wieħed hu, il-Messija. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxipli tiegħu u qalilhom fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittieba u l-Fariżej. Mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh. Iżda tagħmlux kif jagħmlu huma għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. Huma jorbtu qated kbar u tqal u jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor waqt li huma stess anqas b'sebgħajhom wieħed ma jridu jħarkuhom. Kull ma jagħmlu ħalajnejn in-nies għalhekk ikabbru il-filatteriji u jtawlu l-ġmiemen tagħhom. Iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u siġġiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min isellmilhom fil-pjazziet u lin-nies isejħulhom rabbi. Imma intom tħallux min isejħilkom rabbi għax li mgħallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll aħwa u sejħu lil ħadd missier fuq din l-art għax il-missier tagħkom wieħed hu dak li huwa fis-smawiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja għax il-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom. Min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej tal-im tal-Evanġelju. Nittama li smajnihom sewwa llum il-letturi l-ewwel waħda x'kemm l-ewwel waħda titkellem fuqna. U kemm il-Vanġelu u ħanibda xi ħaġa li ġrat li din il-ġimgħa.
li hi ċajta ma fl-istess ħin ċajta. Imma fl-istess ħin ġalek tifhem il-karattru u kif jirraġuna Ġesu, mhux kif nirraġunaw aħna. Kellna laqgħa tas-saċerdoti, u jiena ħobb nkun naf qabel il-Vanġelu tal-ħaġġ ħajkunu, ma kellix ċans dil-ġimgħa kont biżi sal-erba' għanduk u ma kellix ċans nara x'kien naqra l-Vanġelu. Konna laqgħa tas-saċerdoti u sibt saċerdot naqra ċajtir kien. Qedlu ma tafx x'inhu l-Vanġelu tal-ħadd milli waħdek, qedlu għaliex. Għalli ibni aħjar naqbżu fil-ħatta wara, qedlu għaliex jiena. Għalli jew naqtaw il-pejġ tal-Vanġelu tal-ħadd u naqbżu mill-ewwel. Għalli għax li mugħallem tagħna jtina xeba kif tmiss il-liġi. U jiena mbagħad issupponejt. Imma hawnhekk naraw kif Ġesu li l-kulħadd iħobb l-istess anki lilna, mhux għax jiena saċerdot jew jiena mill-ewwel jibda fuq il-katedra ta' Musea naħseb tafu x'inhi l-katedra. Il-Papa wkoll għandu katedra. Il-katedra tkun is-siġġu tal-isqof tad-djoċesi. Fil-Kastana hija l-katedral. Kull djoċesi għandha siġġu fil-katedral għall-isqof dak li jmexxi l-merħla. Ruma mhix il-Vatikan ta' kif ħafna jaħsbu, hija il-Lateran li huwa l-katedral ta' Ruma. Il-Papa awtomatikament meta jinħater, il-Papa propjament huwa l-isqof ta' Ruma, imma l-isqof ta' Ruma huwa wkoll il-mexxej tal-Knisja. Allura dan il-qassejs għalli jekk u jiena indunajt li Ġesu ikellimna kif iħossu. U anke meta nisbaljaw aħna, kulħadd jiena hekk ngħidilkom, kulħadd qiegħed fl-istess dajsa. Anki aħna magħkom. Aħna wkoll irridu ngħixu ħajja sewwa u mingħajr ma rridu bid-dritt li intom tistennew li minna s-saċerdotu mill-mixxejja tal-Knisja tieħdu eżempju huwa dritt tagħkom. U l-istess ħaġa nistennew mill-mexxejja tas-soċjetà. Nippretendu illi jtuna eżempju. Imma jien mhux ħanidħol fuq dik il-ħaġa, ħanitkellem fuqi, aħjar nitkellem fuqna u fuq is-saċerdoti u fuqkom l-insarax ovvjament. Dal-klim l-ewwel jgħidu lilna, però jotta għalina wkoll ta' jotta għal kull nisrani. L-hawnhekk Ġesu hawnhekk l-uniku Vanġelu li ma jitkellemx mal-pagani jew mal-Fariżej qed ikellem imma ma jitkellemx ma' dawk li hu jrid jixtieq jarfu lilu, ma qed jitkellem ma' dawk li ġejja fuq. Qed jitkellem magħna li aħna nafuh. U jgħid kelma lill-Fariżej jgħidilhom tagħmlux bħalhom għax dawn jgħidu ħafna affarijiet imma mbagħad ma jagħmlux. Aħna kultant din nagħmluha ta'. Ngħidu nippretendu anke fis-soċjetà li ħadd ieħor jimxi sebeħ dritt magħna li jagħmel l-affarijiet mal-liġi u aħna ma nimxux mal-liġi. Aħna naċċettaw lilna nfusna li niksru l-liġi. Nippretendi jien bħala saċerdot li jintom tobdu, li jintom tħobbu, immaġinaw jien niġi nipprietka, ħobbu l-xulxejn, imbagħad tarawni hemm barra nargumenta ma' xi ħadd u ngħajru. Tgħidu prosit dan x'biċċa ħobs fih, ikolkom raġun. Però hawnhekk ħadd tidħol kelma oħra, ħandaħħlalkom ħsieb ieħor. Tinsewx li aħna l-kol f'dajsa qegħdin. Jiena f'ħajti nipprova ngħix dak li nipprietka, però toħdu iġbi kbira li xi darba ħaniżbalja ta' jiena wkoll, ġifi tieħdux skandlu. Bħalma intom ukoll tiżbaljaw, aħna kollha niżbaljaw, għax aħna mixjin u minnu miexi daqqa tuġew siequ, daqqa jiżloq, daqqa tidħollu xi żrara fiż-żarbun jibda jtsappab, kollha kemm aħna. Ġifier fl-istess ħin jridu nieħdu paċenzja dik li tkellemna l-ħadd fuqha, nidħlu fil-post ta' ħadd ieħor. U din tapplika f'kull parti tal-ħajja tagħna li l-partner tiegħi nifhmu jew nippretendi li hu iħobbni ma jiżbaljax imbagħad jiena naħfer li nnifsi dak li qed ngħid lil ħadd ieħor biex ma jagħmellix. Jew naċċettah iktar milli naħfru. Lill-uliedi tiġi jiġu ħafna jidlek fader inġenninhom biex imorru l-laqgħa li jagħmel il-kappillan taż-żgħażagħ. Imma l-kappillan li inti l-laqgħa li jagħmel għal miż-żewġejn tmur.
L-eżempju jkaxkaru x'hekk. Nibgħathom ta' qudies jiena, imma inti tmur qudies. Li qed ngħid jien ġifieri kultant aħna nimponu fuq ħadd ieħor, anki aħna s-saċerdoti, ta' nimponi fuq ħadd ieħor. Baċċi niġu għall-priedki għas-saċerdoti m'għandniex xi ngħidu, ġeli nagħmlu priedki moralisti bil-liġijiet li laqqas ħadd ma jista' jġorhom. Naf li qed nitfal ġebla fuq saqajja ta' imma ejjew ngħidu l-verità. Ġeli tisma' ċertu priedki forsi anki jkunu tiegħi ta' ma qed nippunta subajja l-inħadd. Illi tgħid għalhekk in-nies jonqsu mill-Knisja. Għax nippruvaw nabbu lil ħadd ieħor dak li huwa impossibbli li nagħmlu aħna. Qed nirrendu u hawnhekk ħaniġi għal punt importanti ħafna ta' qed nirrendu il-Vanġelu fliġi u l-liġi toqtol. Mentri l-Vanġelu huwa grazzja u għalhekk Ġesu jirrabja ma' dawn il-Lut. Il-Vanġelu huwa mħabba. Il-Vanġelu mhux liġi. Il-liġi qegħdem biex tiggwidak. Kemm il-darba qala Ġesu, il-bniedem qiegħed għal-liġi, il-bniedem jagħmel il-liġi biex isegwija. Imma mhux il-liġi għall-bniedem u l-Fariżej dan li kellhom. Il-liġi kienet kollox għalihom. Kienu jaħsbu li billi josservaw il-liġi ħajsalvaw. U din li rridu nifhmu aħna, jien billi qed niġi l-ħadd il-quddies li huwa obbligu u tagħmlu sewwa, ma jfissirx li ħansalva ta'. Għax mhux l-osservanza tal-liġi li salvana, imma l-imħabba bl-imħabba li nservu l-liġi, li nobdu l-liġi. Jekk jiena niġi l-Knisja x'obbligu u ma niġix b'imħabba għax irid niltaqa' ma' Ġesu, ma jfissirx li ħansalva kemm ħina tal kbira ta'. Imma hemmhekk id-differenza, hawnhekk iridu ninbidlu bħala nsara aħna. Jiena nirrispetta lil żewġi mhux għax hemm iż-żwieġ u hemm iż-żwieġ bil-Knisja x'inkella nagħmel dnub. Għax il-marti jinħobba kif inhi mhux kif suppost tkun. Bħalma Kristu lilek u lili jħobbna. Kif aħna mhux kif suppost inkunu, għax ħadd minnha mhu kif suppost ikun. Ħadd. La l-Papa, la l-Kardinali, la l-Isfijiet, la l-Assessin waqqas aħna l-lajġi. Ħadd minnha mhu kif suppost ikun. Kieku Ġesu jimxi kif jimxu l-Lut u kif nimxu aħna anke kultant bħala Knisja mal-midin bejn. Kieku l-infer, kieku l-ġenna laqas jiftaħ għal-mulej, jżomm iċ-ċavetta fil-bowt, għax ħadd ma jidħol. Din li rridu nifhmu, issa bħal maħna rridu nifhmu lilkom u nippruvaw nxandrulkom il-Vanġelu tal-imħabba, hekk intom tridu tagħmluh fuq ix-xogħol. Kemm pereżempju ma jkunx paċenzja ma' tfal. Dak li aħna f'50 sena tgħallem nippretenduh li huma ta' 17 sena jitgħallmu jsiru jitkellmu jifhmu bħali li għandi 50 sena. Kif jista' jkun? Inti f'dawk l-40 sena jaf kemm żbaljajt u tgħallimt mill-iżbalji. Irid ikollna l-paċenzja bħalma Ġesu għandu paċenzja magħna biex nikbru bil-mod fl-imħabba. Il-bidla anke din hija parti minn dan qed jgħidilna l-Vanġelu. Il-Lut kienu jippretendu li kulħadd jimxi mal-liġi. Jien nippretendi li intom timxu mal-liġi. Li għas Alla ma jippretendija. Alla jippretendi li bil-mod għandek ħajtek kollha biex fl-aħħar tibda tifhem u tasal mhux ħadd tasal fil-perfezzjoni, imma tasal li tibda tbiddel ħajtek bil-mod. U bl-iżbalji l-istess teacher fil-klassi jippretendi li dik is-somma jifhimha mal-ewwel it-tifel u inti mill-ewwel fehmta, inti għandek 5 snin università warajk. Ma baqalniex dil-paċenzja tal-imħabba. Ma martek, ma wliedek, ma n-nies fuq il-post tax-xogħol. Inkun manager jew tkun qed tagħlem il xi ħadd ġdejt ġej jaħdem ġdejt, m'għandniex u int kemm int ignorant ma fimtix kemm iddum biex tifhem. Iwa inti ilek 20 sena taħdem hawn, ma tafx li taf bl-amment, dak għadu jibda. U tgħidni li qed jgħidilna Ġesu. Ma jfissirx li nawġu liġijiet tifmunix ħażin, taf nistgħu nobdu liġijiet, però liġi qiegħdem biex li tiegħni ngħix ħajja sewwa. Ħaniksira dik il-liġi u 1000 darba. Il-qasis ħajiksira, of course la ħajiksira, speċjalment ma jkun imbiegħed mit-talb. Jew kaħna nitbiedu mit-talb. it-talb mhux ir-rużarju tajjeb ta' tifhmunix ħażin ta' xina kultant nibżel tifhmun. Ir-rużarju tajjeb tgħidu imma t-talb mhux ir-rużarju biss.
it-talb li tiġi hawn tibki bikja quddiem Ġesu tgħidlu ejjejt f'dil ħajja, marti u liedi ejjejt, enni, ħanitlaq kollox f'idejk u toħroġ tiġri l-barra 2 minutes. Dak hu l-veru relazzjoni ma' Alla ta'. Għax jien nista' ngħid jinġel insib li nnifsi ngħid ir-rużarju u moħħi mhux fir-rużarju kien ħsibt 1000 ħaġa li rrid nirranġa dik irid nagħmel irid immur wett ir-rużarju. Fl-aħħar ngħidlu bombi naħfir li provajt imma ma raġax nirrepetih tajjina. Għax l-intenzjoni hemm kienet u Alla jifhimna ma nkunux bħal tfal ta' Alla jara u jifhimna. Iġi dawn huma l-affarijiet li qed jgħidilna Ġesu. U importanti li nifhmuhom ta' x'inkella nibqgħu insara mentalità ta' tfal ta' dottrina. U l-aħħar punt nijafaw. Ħadd ma jista' jħobb minħabba l-liġi. Jekk jiena nħobb minħabba l-liġi, irrid narġa' nibda mill-bidu, immaġinaw għandek għarusa jew u tmur tiltaqa' magħha għax dik l-għarusa tiegħi jrid niltaqa' magħha imma m'għandix abtit immur niltaqa' magħha. Allura x'inti taqa' ħajdilha isma' ħej, sib li xi ħadd ieħor għax ma nħobbokx aħjar nieqfu. Diki, tgħid li nidħol id-dar u nara l-kuntlarju, imma l-imħabba mhux dik li tieħu paċenzja bil-mara, tieħu paċenzja b'uliedek u viċi versa ovvjament. U viċi versa. U din irridu nifhmuha. Din irridu nifhmuha anki jien bħala saċerdot, tal-ewwel li pritka Ġesu lili. Ġifieri din importanti irridu nkunu insara illi nifhmu din il-liġi li qed jgħidilna Ġesu ta'. Ġesu jgħidilna ċaru tont il-Vanġelu tirrenduhx setta liġijiet. Tirrenduhx regoli. Il-Vanġelu huwa l-aħbar it-tajba li jġib ferħ, mhux jġib id-dwejja. Ġesu ma tanix il-liġijiet biex jorbotna u jarana bil-gdiedem. Kien hemm u nieqafaw darba kont l-Ingilterra, xin kont ngħix l-Ingilterra, u tħalġa knisja protestanta u kien hemm il-ċeplin hemm għalli fader għalli intom l-insara dejjem bil-geddum. Għalli u tgħidu li xi ħadd salvakom, għalli jekk intom salvati suppost qegħdin titbissmu intom. Kellu raġun. Aħna nimxu aħna nies salvati, aħna nies illi aħna il-prezz ta' dnubna ġaħalsu xi ħadd. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wiefa biex flimkien nagħmlu dik li hija l-fidi tagħna nistqarru x'nemmnu quddiem sħabna, quddiem id-dinja kollha, quddiem ħutna li qegħdin preżenti. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin. Seta tal-Ispiritu Santu, minn Marija Verġni u sar bniedem, salbu għalina, u bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-telet jum għammin belwiet skont il-kodba mqazza u tal-sema jiet fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika u apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wied il-ħajja ta' żmien li ġej jagħmel. Nresqu qrib Alla u nresqulu dawn it-talbiet tagħna. Dawwa l-mulej il-ministri tal-Knisja sabiex jikbru fil-qdusija u jkunu għaddejja tal-poplu tiegħek b'mod veru, nitolbu. Nitolbuk mulej għas-setanin tal-art biex jaħdmu ħalli s-saltna tal-paċi fl-art imqazza tikber u s-saltana għal dejjem nitolbu. Nitolbuk għal dawk li jħossuhom imwarbin biex isibu persuni li jgħinuhom u juruhom l-imħabba. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-kol sabiex nikbru fil-fidi, nifmu aħjar x'inhi
il-fidi tagħna u nkunu xhieda veri ta' dak li nemmnu nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu birek u qaddis il-familji tagħna u għati dak li hu meħtieġ lil morda u dawk li jduru bihom nitolbu. Ilqamu lej dawn it-talbiet tagħna u wettaqhom sabiex aħna nsiru kelma ħajja fil-Knisja tiegħek. Dan nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla, il-Missier li jista' kollox. Għamel Missier li s-sakrifiċċju li sejrin inġeddu jitla quddiemek bħala offerta safja li tinżel fuqna u tibgħat fuqna l-kotra tal-ħnina tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna l-fuq, nizzuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xira tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Siedna. Bl-emil tiegħu tal-għaġeb li seħħ fil-misteru tal-għid konna meħlusa mid-dnub u l-madmad tal-mewt. Msejħina għal dajan is-sebħ kbir li nkunu ġens maħtur, saltna ta' assisin, nazzjon Qaddejs, poplu miksub u li nxandru ma' kullimkien is-seta tiegħek li se jaħtilna midlam ma' d-dawl tiegħek tal-għaġib. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċit tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda ngħidu Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewiet, nbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' Quddusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum.
Ekku koll wara l-ikla ħaj il-kalċi, reġarat il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu wixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U radulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċu kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum mod partikolari nitolbu għall-erwieħ ta' Marija, Emanuel, Aġus, Marija Apap u l-erwieħ tal-familja Kassar. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, mal-raġel ta' San Ġusep, mal-apostlu il-qadisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamili magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Meta ħarsu l-fuq naraw dan il-missier li tant iħobbna dan il-missier illi m'għandux preferenzi. Ġew mieta għal kulħadd għal qassisejn għal isfijiet u għalina l-lajċi. Aħna l-koll aħwa jgħidilna Ġesu. Għalhekk ejjew ngħidu flimkien din it-talba lill-missier tagħna u ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif is-sema hekk ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħek tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħarrisx lejn dnubietna, iżħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għad jeslim u l-għaqda li trid fiha, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi li xulxejn. Paċi magħkom. Paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja.
ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Kun jiswew li nisent qablu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu ħarsna għal-ħajja ta' dejjem.
Nirringrazzjawk u Ġesu. Nirringrazzjawk tal-li ġibtna hawn illum ġurnata oħra biex niltaqgħu miegħek fl-Ewkaristija. Tina l-umiltà li mhux għax Ġesu jekk għażilna Alla, Ġesu għażilna biex nkunu saċerdoti, sfijiet, ġenituri, mexxejja ta' postijiet tax-xogħol. Tina l-umiltà li ngħinu lil ħadd ieħor, li nħobbu l ħadd ieħor. Tina l-imħabba biex nkunu nafu verament inħobbu. Tina l-kapaċità nużaw il-liġijiet biex jgħinuna, biex nimponu fuq l-oħrajn. Tina l-karità. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Kabbar fina, mulej, l-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sakramenti tas-sema biex il-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġid imwiet lil min jirċivihom bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Għandna żewġ avviżi. Qoti tad-dem inħeġġukom pas-soltu biex minnu f'saħħtu ma ninsewx li ngħinu ħafna nies ta' operations u anke minn ikollu xi tumur. Ġifieri din hija għajnuna kbira, karità kbira. Min jista' jiena għal 33 sena tajt id-dem, imbagħad bdejt nieħu xi mediċina ma stax nagħti. Ġifieri min jista' ta' Novembru biex imorru nagħtu d-dem li huwa tant bżonjuż bejn it-8 ta' filgħodu s-sija ta' wara nofsinhar fil-Berġi ta' Xewkija, illum il-ħadd. Tinsewx tieħdu l-ID card. Din hija importanti għal ġenituri din, support group għal ġenituri biex tifrex aktar il-ħidma tal-arka ta' dar l-arka bris il-familji li għandhom tfal b'xi diżabilità. Id-djoċesi tagħna qed tniedi support group għal ġenituri li għandhom tfal b'diżabilità. L-ewwel laqgħa ser issejr nhar il-ġimgħa 17 ta' Novembru ta' din is-sena ovvjament. F'dar l-arka għajnsilem fis-6 ta' flaxija. Ħarġa nirrepeti l-ġimgħa 17 fis-6 ta' flaxija f'dar l-arka. Il-ġenituri interessati huma mitluba jieħdu nota ta' dan l-appuntament. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajba ta'.